Ġbarna is-somma sabiħa ta' 431,847 euro. Grazzi u grazzi u grazzi minn qalbi. Dan ifisser ukoll illi din is-sena flimkien bis-saħħa tagħkom ġbarna is-somma globali ta' 1,425,784 euro. Jiġifieri kważi 1,500,000 euro mill-maratoni biss bil-ftit tal-ħafna bis-saħħa tagħkom il-poplu Malti kollu ikun qiegħed jirringrazzjakom għaliex qegħdin issaħħu lill-Partit Nazzjonalista. Grazzi minn qalbi. Din kienet is-somma miġbura fil-Maratona Ġbir ta' Fondi li organizza l-Partit Nazzjonalista matul il-jum tal-erba'. Maratona li matula eluf ta' Maltin u Għawċin taw l-appoġġ finanzjarju tagħhom biex pajjiżna jerġa' jaqbad it-triq tajba u biex il-ħidma tkun tista' ssir bl-aħjar mod possibbli. F'intervent matul l-attività, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek qal li l-partit immexxi minnu jemmen f'Parlament li għandu jilleġisla biss biex tissaħħaħ is-soċjetà u mhux biex partit politiku joħloq diversiv fuq issues urġenti lejlet elezzjoni ġenerali. Aħna qegħdin hemm għalik. Qegħdin hemm għalik iva żagħżugħ għaliex lilek aħna ma rridux nitfgħuk il-ħabs għalhekk kif votajna kontra li inti tmur il-ħabs fl-2015. Imma issa aħna qegħdin favur anka tiegħek adolescenti, tfajjel, tfajla, żgħira, illi inti tixtieq illi jkollok ħajja aktar sabiħa l-qoddim u allura ma jkollokx id-droga bħala normalità. Aħna qegħdin anka hemmhekk għalik ġenitur illi batejt u għadek qed bati forsi għaliex kellek ibnek jew bintek illi qabdu propju din is-sustanza ta' droga u sfortunatament waslithom għal ċerti diffikultajiet. Aħna fimna. Bernard Grek fakkar kif il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qed jappella lill-Speaker biex tingħata priorità lil petizzjoni li appellat lill-Gvern biex iressaq emendi qabel ma tgħaddi l-liġi dwar l-użu tal-kannabis. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista esprima tħassib tiegħu wkoll għal mod kif is-sistema edukattiva ta' pajjiżna qed tfalli u l-uniku mod kif Robert Abela qed iżomm il-qatt f'livell baxx u billi jqassam impjiegi bla doġġ fiċ-ċivil. U għalhekk li gvern ġdid immexxi minnu jara li l-pagi tal-għalliema jiżdiedu biex jirriflettu responsabilità kbira ta' xogħolhom, jirrivedi l-kurrikula, ibiddel il-ħsieb fit-tagħlim ta' ċerti suġġetti bħall-istorja, il-ġeografija, l-istudji soċjali u l-lingwi, isaħħaħ l-apprentissat u t-taħriġ vokazzjonali kif ukoll isaħħaħ l-istruttura għall-ambjent aktar komdu. Aħna u diġà għamilniha ċara li rridu nagħmlu numru ta' inizjattivi b'saħħithom mhux l-inqas illi nsaħħu u nżidu il-pagi s-salarji tal-edukaturi kollha tagħna u permettili meta ngħid edukaturi mhux qed ngħid biss l-għalliema, mhux qed ngħid biss l-LSCs imma l-istaff u l-komplement kollu tal-iskejjel tagħna il-librara min imexxi l-iskejjel allura qed ngħid ukoll il-headmasters, l-assistant heads, imma wkoll kull min b'xi mod jew ieħor imisma l-edukazzjoni rridu nollu is-servizz għax dan huwa servizz tal-edukazzjoni f'pajjiżna. U tkellem dwar il-fatt li 70% taż-żgħażagħ qalu li jridu jitilqu minn pajjiżna għax dan qed isir anqas attrajenti biex jgħixu fih, fejn qal li dan iweġġa' lill-familji tagħhom. Għaldaqstant qal li pajjiżna jixraqlu gvern li jista' jdawwar l-affarijiet u jibda joħloq it-tama. Dwar il-pandemija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hu importanti li kemm jista' jkun nies jieħdu l-vaċċin u l-booster li fissirhom bħala vitali biex jissalvaw il-ħajjiet fil-waqt li jippermettulna nkomplu ngħixu ħajja aħjar bl-aħjar mod normali possibbli. Fakkar kif imnalla pajjiżna u membru sħiħ fl-Unjoni Ewropea li stajna niksbu provvista tajba ta' vaċċin. Minnaħa l-oħra qal li issa u dmir tal-gvern biex jara li l-istabilimenti tal-catering u setturi oħrajn ikunu assistiti għall-isfidi li ġab miegħu il-COVID-19. Għaldaqstant Bernard Grek qal li l-gvern għandu jestendi l-weight supplements mill-anqas sa Marzu, partikolarment għas-setturi li għadhom qed jintlaqtu u jekk ma jagħmilx dan għandu għalmenu jikkunsidra l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li l-vet ta' ristoranti u servizzi tal-lukandi tinżel għal 7%. Jekk il-gvern ma jistax jew għal xi raġuni jew oħra anke minħabba l-isparpalja wisq
mill-flus tagħna sfortunatament tagħna l-koll, allura għandu jikkonsidra tal-inqas illi jidaħħal dik illi aħna suġġerejna weda elettorali prinċipali tagħna illi jitniżżel il-vet f'dan is-settur għal 7% għaliex aħna nemnu li dak ikun stimulu ġdid anke għal nefqa biex dan is-settur ikompli jissaħħaħ u allura anke jikber u jqawwi jsaħħaw ukoll l-ekonomija tagħna, it-turiżmu ftakru li huwa pilastru rridu nsaħħuh u rridu wkoll inkabruh. Dwar il-ġlieda kontra l-korruzzjoni, Bernard Grech qal li f'moħħ in-nies illum ftit li xejn hemm dubju li l-gvern hu korrott. Dan joħroġ fiċ-ċar ukoll bil-mod kif minflok jiddedika 100 miljun euro fuq il-kura tas-saħħa, aċċetta li jekk jitħassar il-kuntratt tal-Vitals dawn jitħallsu lil kumpanija barranija li qed tmexxi t-tliet isptarijiet pubbliċi. Qudiem il-ħidma li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech qal li l-partit irid ikompli jimbotta l-ideat tal-poplu tagħna u jżomm lill-Gvern Laburista fuq saqajh. Għal daqstant spjega kif l-għajnuna finanzjarja ta' din il-maratona hi bżonn juża.